kurzet an wassal lilkom grazzi lil Unit Energy Solar, Lembrand, Mugs and More by Vexilina, Decotex. Daħar kurzita, il-muturi. Nitkellmu fuq il-muturi u ħlief minn Pier Boċ biex nitkellmu fuq il-muturi għax naħseb li inti espert issa mhux naħseb espert fil-muturi. Samma mhux il-kelma espert eżatt, però dilettant kbir u għandi daqsxi esperjenza. Għajli minn fejn bdiet din il-passjoni għall-muturi. Efem, il-passjoni bdiet meta kont tifel li ġifieri dejjem qatqatt ma ħajritni karozzi, għalkemm xorta nagħmel programm fuq karozzi u teżra ta' karozzi ma' il-maġġor parti fuq muturi. Dejjem xtaqt rota. Dejjem kont nara l-muturi tlieqa tal-muturi fuq il-television ġifieri u dejjem xtaqt li xi mutur. U fil-fatt ma xrajt mutur. Wara ftit weġġajt bih. U xort erġgħet xrajt mutur, anzi soqtu bil-ġibs f'saqajja għax la tkun dilettanti. Allura hemm xi postek f'Malta jew barra minn Malta li veru pjaċir tmur biex missuq il-muturi? Ara Malta m'għandniex fejn suq il-muturi. L-unuku dawra li tieħu gost mur sajtu fiha. Kellna parkeġġ għadu għonna li xemmek imbnit lokanda, whatever. Allora ma nix fejn nintaqaw. Ma mbagħad aħna biex niżvugaw, aħna li aħna passjonati mmurru sqallija. Allura meta tmur sqallija u tajt ħa tagħmel iċ-checklist ta' kollox li trid tieħu miegħek. Ma dik biċċoġi ta' ras kbira ħafna dar, ħa ngħidlek. Trid iġġor ħafna affarijiet. Ħafna affarijiet. One, il-mutur jinġar fuq karru. Għax aħna meta mmorru intelqu fi trek, il-mutur ma jkunx tajba l-ġo triq. Tiegħi jiena ġibt mutur għadd tal-apposta biex nsuqu hemmhekk, ġifieri ma nistax nsuqu fi triq. Checklist ma tispiċċa qatt ingwanti, suit, helmet għall-waħda tnejn, boots, ħwejjeġ ta' taħt il-suit, x'tiekol biex inti ma tiġix dehydrated, tagħmel ċertu dieti, tagħmel daqsxejn training qabel. Għatli li għandek mutur speċjali, ġifieri tista' tgħid id-differenza bejn mutur li jsuq fuq track u dak li sta li jsuq ġifieri fuq it-triq normali. Basically ma jkunx hemm ħafna differenza. L-huma ħafna sports bikes li huma armati ħafna u joħorġu mill ħanajtek mill-MotoGP, it-teknoloġija ta' tlilaq ta' barra l-professionals qed jitfa' fuq muturi tal-ġurnata tal-lum. U li għandu differenti jina ġibtieta xikun armati zjed. Ikollu armar ġifieri tajers għattela posta li ma tistax suqom fitri għax tant ikunu li xilli taqa fitri imma meta suqom hemmhekk tlibsilhom il-warmers ngħidu ħalli biex ikunu sħan diġà allura inti meta toħroġ jiġu qishom chewing gum ma trek, ikollok il-shock-up sobers iktar speċjali. Li kunu jibsin, ikollok il-mutur ikun la jkollu ħġieġ, ġifieri fanali l-ammerja, xejn ma jkollok, għalhekk inta l-ars qattaqa ma jkunx hemm ma tweġġax u ma jkunx hemm frak għal ħadd jolli jista' jweġġa'. Ġifieri speċjali, armari kollu, lever speċjali li jkunu iktar effiċjenti, qed tifhimni, fejn tpoġġi saqajk ikun iktar mirfajn lura biex inti iktar tkun inklinat l-isfel biex inti tikkonċentra qudiem. Affarijiet illi llum qed joħorġu wkoll fil-mutur l-ġodda jaġa'. Fatt, kont tajt li tkun iktar qudiem, ġifiri għandek bżon pożizzjoni speċjali meta tkun qed issuq il-bike? Meta tkun qed issuq fi trek, imma. Meta issuq fi trek, il-pożizzjoni tiegħek tkun iktar titħol ħanajtek
ġodik il-koppit isa, ġemmi ta' tkun għaddej fuq l-istret, inti t-tifatta kol maġodik il-naqra ħġieġa, bil-helmet tara ftit qoddim, biex inti l-speed jibqa għaddej minn fuq rasik għallintum bat, biex inti tkun ħatas biex tibrekja, biex jissib lew il-kantoniera, t-tot għattin biex il-ġol ħaxix il-ġol ħamri. Ġemmi il-motur imur lew, inti t-tibqa għek, vum! Mux lew il-darba. Mustaħ għal-darba. Meta tmorru hekk Sunday Easy Ride? Sunday Easy Ride dik hija xi ħaġa totalment differenti. Ġilina vista li pereżempju bħalma jagħmlu bikers ħajja. Illum dawru bil-mutur ta' biex ħammorru mutur, tgħidli mhux l-iktar wieħed komdu, mista morru bi-sports bike, għax mhuwiex komdu xejn. Allura għandna kellna mutur jiġifieri iktar komdu, tmur dawra bil-kwiet, tmur santu fih, tagħmel kafe, tintaq ma' bikers oħra li jkun hemm miegħu ħlief fuq mutur ma jitkellmux. Passjoni waħda u kollha muturi differenti. Kieku tafa kemm hawn differenti mutur minn wieħed għall-ieħor. U min għax custom bike, u min għax sports bike, u min għax scooter, u min għax motor, u min għax off-roader, u min għax street fighter, u min għax ramahu. Jiġifieri daw ma jispiċċaw qatt. Kulħadd għandu l-identità tiegħu. Kulħadd għandu l-identità tiegħu, jiġifieri kulħadd jimmera fil-jab tiegħu, jitpaxxa b'taħat ieħor, però dejjem tiegħu ikun qed mill-isbaħ. Hemm xi biker partikolari famuż jew internazzjonali li tajt l-infan tiegħu. Naħseb il-wieħed jaf li naffissat fuq Valentino Rossi, hemm un naraħ darba darbtej f'sena, hawnhekk dawn il-passis kollha li nidħol biex nidħlu ħdejh aħna, nidħol ħdejh kemm il-darba. Jarfek issa. L-ar dejjem il-nefisna dilha dis-sena nkellmu. Dis-sena qatt ma kellim. Dejjem inkun inħakkek miegħu nismiegħu dik tibda tagħmel mewa wara biex noqgħod attent. Għax jien kunu rritin nismijaw, ġil nmislu l-libsa waqt li kunu dak il-ġurnalisti jek biex nejt nisejt il-libsa tijaw, nisejt il-helmet tijaw. Allora jidra, dis-sena kelma, dis-sena kelma. U kull darba kun sena mill-mistoqsejjien bħal-ġurnalisti l-għara, nija, tant neċitaru. Starstruck. Tant nimmeravelja ruħi, tant nitpaxxa bih, jisni qed nara l-isbaħ mara ta' d-dinja. Valentino Rossi, jekk qed tismana minn hawnhekk, għandek fan kbir. Il-fatt għandek il-kollezzjoni tiegħu għaw. Din hija kollezzjoni tiegħu, apparti tal-muturi, ġifieri hawnhekk jekk tiftaħ il-kxax għandek kollezzjoni tal-briret tiegħu, faċċata għandek kollezzjoni sħiħa tal-helmets, għandi kodba firmati minnu biex inlexili nkun daqshekk viċin, briret iffirmati, ritratti. Għandi kollezzjoni kbira, s-sjut tiegħu, jiġifieri, replika tiegħu. Ħafna affarijiet relatati miegħu. Kull ma tara bil-46. Ħassibu għaw ġew. Ħajd li ftit fuq Charity Ride. Okay. Charity Ride. Charity Ride, nevis darba nibtet bideja illi ovvijament kullħat jaf li tħobb l-animali. U nibtet bideja għalet minn jaf kikun għamlu ride imma flok ma kullħat jiġbor veru għal-bnedmin u għak għandu jkun. Imma l-animali ħat ma jaxseb fihom. U għalet li minn jaf kikun għamlu ride għall-animali. Mina l-bikers saqsejtom, sħabi, ejnuni u bdiet di Charity Ride. Dejna xi 400 bikers. U spiċċajna over 1,000 bikers. Ġifieri immaġinaw daqsxejn biex tagħmel charity ride 1,000 bikes fi triqgħu Malta, ġi s-sentejn ilu pulizija li twaqqaf ilu għax il-ġamijiet nofs Malta. Però it was always a success. Ġbarna 23,000 euro, pereżempju, s-sena l-oħra din is-sena qegħdin appik li naħabru s-somma, qegħdin hemmhekk ukoll, ġifieri. Hija xi ħaġa li nagħmluha minn qalb, hija fun. Għalix il-moturi kolla u l-bikers li kullħat bista zoomin, tattoos, li forsi għana daqxejn ħanajtek image ħazina, il-fat mu veru xejn, il-bikers album tajba. Allora li ma l-iktar ritratt favoritt tiegħek li għandek ma' Valentino Rossi? Ifimni, naħseb li qed tipprova tweġġa' l-qalbi, inti għaliex
għandi xi ritratti kif qed taraw jifferma li għandna wieħed qisna qegħdin inxejru, ma bħal m'għandha nevis, dak ir-ritratt ta' warajk, dak fih storja kbira, dak kont ili ġurnata, tlaqna mill-ħotel fis-sitta ta' filgħodu fis-seba' konna jiġifieri wara l-box tiegħu, nistenni għad tilgħu nieħu ritratt miegħu bil-forest. Il-ħamsa ta' flaxija għandna ħadd ritratt. U daqqa li xidħol xieħat, u daqqa x ma tistax, u daqqa x teħel, u jinnaf, u daqqa nfit il-kamra spiċċaw l-batteries. Mbagħad one fine time, hekk ġiet nevis, għatlu vale una foto. Għalla si, ħata fajek, kif qed tara fir-ritratt, għad ritratt. Mhux se ngħidilkom xkont qed ngħid wara l-kamra lil nevis, għax mhux sewwa. Xi ħaġa fuq tlila. Tlila jiġifieri MotoGP. MotoGP huwa perikolos ħafna. Ikun hemm ħafna nies iffissati. Eluf ta' muturi hemmhekk ikun hemm biex imorru għal dawn it-tlila. Dik il-ġurnata partikulari ta' it-tellieq għal ħadd jiġu tibda tara ġej muturi mill-Ewropa kollha. Kulħadd jiġifieri ntaqa' ma' xulxin, kulħadd imur hemmhekk jiġifieri biex jara dawn it-tlila. It-tlila is very expensive biex tidħol, però l-gost li tieħu minn ikun dilettant hemmhekk tittara veru il-ħoss tagħhom tal-muturi u xin tibda jiġifieri. L-ispettaklu li kien hemm l-arm ma nistax nispjega ħolli, trid tkun hemmhekk. Tista' tagħmel stanz bil-mutur? Ifhem l-istanz tista' tagħmel, però ma tistax tagħmelhom fit-triq. L-istanz għandhom isiru ġew trek fil-maluq, nies li jafu x'nu ma jagħmlu, hawn Maltin bravi, aħna tlajna sqallija veru u morna ġew trek li jagħmlu stanz u qalu li daw li qegħdin taraw fuq television nagħmlu ma ġew biss fil-maluq li xi għandna periklu. Jien iddejja xi ħadd tkun għaddejja u tieqaf fuq il-lights u jkun hemm biker ieħor u jagħmellek wili. U taraħ għaddej, wili, ma tistax tagħmel wili. Importanti nerġa' ngħid li tkun liebes protettiv u mhux nixtru ġaketta bla safety tagħhom hawn ġiket tajbin, kollhom safety, boots, ingwanti tajbin u l-iktar ħaġa importanti l-għar il-helmet. Għal ftit, aħjarthom ftit iżjed għax tista' salvalek ħajtek. U ħafna minnkom naqflu għall-helmet biex ħallhom mhux maqfur għaliex hija vera ta' periklu. L-aħħar mistoqsija malaj. Jekk hemm xi ħadd xi żagħżugħ jew xi ħadd iktar forsi ikbar jixtieq jibda dan l-isport, alright, iġġib il-liċenza tal-mutur, ma mbagħad x'tista' tagħmel biex hemm xi jinnaf website fejn tista' tmur to join a group jew xi ħaġa hekk. Illum hawn ħafna klabs hawn Malta, jien kont nappartien ukoll parti minn klabb għamil diversi snin. Il-Facebook illum huwa popolari, jiġifieri hawn ħafna klabs jorganizzaw jintaqgħu nhar ta' ġimgħa u min jintaqgħu nhar ta' erba' fil-għaxija, imorru rajd fil-għaxija. Hawn ħafna attivitajiet. Jibdew minn hemmhekk u mbagħad bil-moġġi li jitilgħu sqallija, jagħmlu grupp, jiġifieri, aħna minn għatana se nippruvaw nagħmlu waħda wkoll. Però you have to join this club. Ovvjament għandhom ir-regolamenti tagħhom, jaraw jekk jaċċettawx, tmur darba magħhom bir-red jaraw kif issur, imma jaslu wkoll tajjeb. Kuna nirringrazzjak, għandi tal-magga lik, għandu korżita printed minn Vexillina. Jiena nirringrazzjakom dan l-aħħar programm, sa forsi narakom Ottubru li ġej, jew forsi narakom is-sena d-dieħla. Ciao ciao! Rol! Inti hemm ġew qiegħda? Il-kamra tal-banjo! X'għatli? Il-kamra tal-banjo! Issa sseħrab lejn! Il-kamra tal-banjo tista' tuża'! Kurzita mwassal lilkom grazz lil Unit Energy Solar, Lembrand, Mugs and More by Vexillina, Decotex.